L-Aġenzija Identity Malta rreġistrat rispons qawwi għas-sistema online għall-appuntamenti illi nediet dan l-aħħar għal servizzi relatati mal-Uffiċċju tal-Passaporti. F'temp ta' xahar ġew irreġistrati aktar minn 3500 appuntament. Il-kap eżekuttiv tal-Identity Malta, il-Kulunell Mark Mallija, qal li l-għan ta' din il-bidla huwa li l-klijent jinqeda fi żmien qasir u b'mod effiċjenti u konvenjenti. Issa li bdew kważi tneħħew ir-restrizzjonijiet kollha marbutin mal-ivvjaġġar wara l-pandemija tal-Covid. Ovvjament dak li jkun jibda jara aktar safar, ovvjament id-domanda fuq l-Uffiċċju tal-Passaporti bdej jikber ħafna u bdejna naraw ovvjament kif nistgħu nittakiljaw dis-sistema. Issa li għamilna introduċejna online system billi bniedem mill-kumdita ta' daru stess jista' jidħol fuq is-sit tagħna ta' Identity Malta u jibbukja biex jew jagħmel passaport ġdid jew kellha jġedded il-passaport tiegħu. U dan jista' jagħmlu mill-kumdita ta' daru anke billi jażel slots meta huma konvenjenti għalih, ġifieri jara meta l-aħjar għalih u jiġi fl-uffiċini tagħna u meta ngħidlek fi żmien kwart 20 minuta jinqeda ikun ħass-servizz dak li jkun talab għalih milli joqgħod jikkjuja f'queues twal. Ovvjament hija sistema li ntlaqat tajba ħafna, fil-fatt rajna fi żmien xahar li introduċejniha rajna l fuq minn 3500 applikazzjoni. Bidem jista' jew japplika biex jagħmel passaport ġdid jew anke jġeddu u anke mbagħad jista' jerġa' japplika għal kumdita tiegħu jażel slottu biex ovvjament imur jiġbor il-passaport. Permezz ta' din is-sistema online, applikant jista' jażel li jagħmel appuntament individwali kif ukoll fi gruppi, bħal pereżempju f'każ li aktar minn membru ta' familja wieħed ikun jeħtieġ li japplika l-passaport ġdid. La darba l-appuntament jiġi stabbilit, l-applikant jiġi infurmat bid-dokumenti li jkun irid iġib miegħu dakinhar għall-appuntament. Qed nestendu anke għal sezzjonijiet oħra ovvjament aħna l-intenzjoni tagħna x'inhi. Illi kemm jista' jkun il-klijenti tagħna jkunu moqdin mill-kumdita tagħhom u bl-aktar mod effettiv u effiċjenti. Bil-ħsieb li l-klijenti ndew bl-aktar mod effiċjenti, fl-Uffiċċju tal-Passaporti qed jestendi anki l-ħinijiet tal-ftuħ fil-ħinijiet ta' wara nofsinhar. Apparti nhar ta' Erba' u nhar ta' Sibt, l-Uffiċċju tal-Passaporti qed jiftaħ ukoll kull nhar ta' Tnejn u l-ġimgħa bejn it-tlieta ta' wara nofsinhar u s-sitta ta' filgħaxija. Dawn il-ħinijiet ġodda qed jagħtu l-opportunità sabiex applikanti li jaħdmu jew li għandhom it-tfal li jmorru l-iskola jinqdew f'ħinijiet komdi għalihom. L-Aġenzija Identity Malta qed tippjana li fil-ġimgħat li ġejjin tkompli testendi s-sistema tal-appuntamenti online fuq numru ta' servizzi essenzjali oħra illi toffri.